iċ-ċelebrazzjoni ta' Ħadd il-Palm immarkat il-bidu tal-ġimgħa Mqazza. Jiem li jfissru mhux biss devozzjoni u tradizzjonijiet reliġjużi, iżda wkoll tradizzjonijiet antiki li għadhom ħajjin u b'saħħithom f'numru kbir ta' lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. F'Ħadd il-Palm il-Knisja Kattolika fakret il-jum li fih Ġesu daħal f'Betlehem bħala sultan. Festa li tradizzjonalment hemm marbut ma' ħadd berik tal-Palm, tradizzjonijiet li jmorru lura għar-4 seklu f'Ġerusalemm u 8 seklu fil-pajjiżi tal-Punent. Matul is-snin medjevali, iċ-ċeremonji kienu aktar komplessi, hekk kif il-proċess kien jibda fi knisja u dawk preżenti kienu jmorru fi knisja oħra għad berik tal-Palm u sussegwentament kienu jirritornaw lejn l-ewwel knisja fejn kienu jkomplu biċ-ċelebrazzjonijiet. Din il-ġurnata tkun karatterizzata mill-kant ta' 3 djakni li jirrakkontaw il-passjoni ta' Kristu, waqt li l-kor ukoll ikanta partijiet mill-liturġija. Qiegħed jitlob. Imma qiegħed ukoll jingħaqad ma' kull wieħed waħda minna meta aħna minħabba dnubietna, minħabba l-egoiżmu tagħna, il-fruwa tagħna nitbedu minn Alla. U nibdew induqu ħajja mingħajr Alla. Għaliex tlaqtni. L-esperjenza li għamel Ġesu fuq is-salib tixbaħ l-esperjenza ta' min huwa totalment abbandonat minn Alla. F'pajjiżna, iċ-ċelebrazzjonijiet ta' Ħadd il-Palm tmexxew mill-Arċisqof Charles J. Scicluna li spjega li skont l-Evanġelju ta' San Mark meta l-mulej jgħid Alla tiegħi għaliex tlaqtni qiegħed mhux biss jitlob iżda qed jingħaqad magħna il-mitinbin. Għalhekk f'dan il-jum anke aħna għandna nitolbu għal dawk li tbedu minn Alla jew li jħossu li Alla tbiegħed minnhom. L-Arċisqof Charles Scicluna fakkar ukoll fil-vittmi tal-aggressjoni tal-Ukrajna, il-vittmi li jgħixu fit-territorju Palestinjan, l-art fejn għex Ġesu kif ukoll il-vittmi tal-attentat terroristiku ta' Mosca, fejn nies innoċenti ukoll spiċċaw vittma ta' vjolenza qarrieqa f'isem Alla. U għalhekk temm jgħid l-Arċisqof nitolbu biex il-mulej tassew iħenna lina u jfejqinna il-pjagi. Intant il-Papa Franġisku quddiem udjenza ta' madwar 25,000 persuna fi Pjazza San Pietru birek il-weraq tal-palm u taż-żebbuġ. U minkejja li preseda l-qudies ta' Ħadd il-Palm ma milx l-omelija huwa nnifsu minħabba raġunijiet mediċi. Minħabba din l-istess raġuni, il-Papa ma pparteċipax lanqas fil-proċessjoni tal-kardinali li ssir qabel tibda l-qudiesa.